Dala ħalet iPad fajla għalt li l-partnera t-insisti li nkabbar sidri. Eħtela, għalti marriċ. Eħtela, ovvja, ma trid tagħmel hekk, kemmi tajba di. Jew inkella, jinsistu mal-partner tagħhom, għala ma jbidlux ħaġa f'ġisimhom, jew għala ma jagħmlux xi tatur. M'għandux jitlaqqas, għax kulħadd għandu l-libertà li jagħmel jew tagħmel dak li trid. Il-plastic surgery, it-tatu, il-piercing huma diskussjoni li se jkollna f'xarabank. U se nagħmluha man-nies illi jew għamlu l-plastic surgery, jew għamlu t-tatus u l-piercing, jew nkella assolutament ma jaqblux li għandna noqogħdu nbidlu l-affarijiet f'ġisimna. Din id-diskussjoni u allura nixtieq nintgħu magħkom. Magħkom li għaddejtu minn dawn l-esperjenzi. Jew nirrifjutawhom. 212-492-72-4920 jew info@xarabank.com. Naturalment, nixtiequ wkoll nintgħu ma' dawk il-plastic surgery l-intervent li għamlu, ma' l-lum ħażin.